Fi kliem il-President Gorg Abela, Nelson Mandela huwa simbolu tal-perseveranza. Kien jgħid, it always seems impossible until it is done. U anka f'ambjent bħal dan, ħafna drabi nitilqu aħna minn tuħ ta' qalb, impossibbli li nfiq, impossibbli li nilqu dak it-tragward f'ħajti, dak it-target f'ħajti. Nibdew b'ħafna diffikultajiet fil-ħajja. Imma mbagħad blajnuna tal-mediċi, blajnuna tal-ħbieb tagħna, blajnuna tal-imbierek ukoll, anki dawk l-aspirazzjonijiet tagħna nilħquhom. U nibdew ngħidu wara, irnexxiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu kliem ta' tifħir għal dan il-mexxej li ta' kontribut kbir lid-dinja. Nemmen illi ftit hemm nies fl-istorja tad-dinja illi nistgħu nidentifikawhom bħala li bidlu id-dinja. U dan ma għamilix permezz ta' armati, ma għamilix permezz ta' xi gwerer. Avolja daħal il-ħabs kien bħala kap tal-fera paramilitari tal-African National Congress. U daħal il-ħabs allura bħala ikona ta' struggle ta' ġlieda armata, ġlieda violenti, ħareġ mill-ħabs ikona ta' paċi. Fakru wkoll bħala bniedem li kien għażel l-isport biex jaqqat il-poplu. Uża anke l-isport bħala metodu ta' rikonċiljazzjoni iktib mbagħad ħareġ ukoll film Invictus dwar il-World Cup tar-rugby li kienet saret fl-Afrika t'isfel għaliex kien għażel dan l-isport. Għax l-Springboks, il-tim tar-rugby tal-Afrika t'isfel kien is-simbolu tal-bojot. Kien hemm biss persuna waħda sewda li tilab fih, imma għamel dan bħala mod ta' kif ikompli jaqqat il-pajjiż. F'istqarrija l-Partit Laburista sellem il-memorja ta' Nelson Mandela, persuna li ħadem bisħieħ f'pajjiżu sabiex tirrenja l-għaqda bejn niesu stess u dan permezz ta' rikonċiljazzjoni u dijalogu. Il-Partit Laburista qal li l-personaġġ ta' Madiba jibqa' sinonimu mal-ħidma li wettaq sabiex tkun evitata gwerra ċivili ġewwa l-Afrika t'isfel, pajjiż li kien immexxi mill-minorità. Nelson Mandela kien ingħata wkoll il-Premju Nobel għal Paci għal ħidma li wettaq u li permezz ta' din il-ħidma ġibet leh l-ammirazzjoni ta' bosta. Apparti li l-Partit Laburista jwassal il-kondoljanzi lil poplu tal-Afrika t'isfel, wieħed m'għandux jinsa li din it-telfa mhix biss ta' pajjiż wieħed, iżda tad-dinja kollha. Hekk kif l-influenza li ħalla dan il-personaġġ hija waħda evidenti u sa ġurnata tal-lum għadha waħda b'saħħitha. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil f'istqarrija qal li llum id-dinja qamet għal telfa ta' mexxej kbir u għatenna li jinsab imnikket ħafna bit-telfa ta' Nelson Mandela li għalih kien simbolu ta' libertà u għaqda minn barra li kien ġentlom perfett. Nelson Mandela għalija kien simbolu ta' libertà u simbolu ta' għaqda għal pajjiżu. Huwa bniedem illi ta' eżempju kbir anki bil-mod kif ġab ruħu wara illi inħeles mill-ħabs wara diversi snin maqful fil-ħabs. Meta inħeles u sar president ta' pajjiżu ma wera bl-ebda mod xi idea jew intenzjoni ta' vendikazzjoni kontra min kien weġġaw. Huwa bniedem eżempju, huwa bniedem illi jien inqisu bħala eroj.